Malta rreġistrat l-akbar żieda fil-prezzijiet f'dak li għandu x'jaqsam ikel u xorb mhux alkoholiku fost l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea, b'żieda fl-2024 ta' 4.7%. Ċifri maħruġin mill-Eurostat urew li bejn l-2014 u l-2024 il-medja Ewropea f'dak li għandu x'jaqsam żieda fil-prezzijiet fis-sena kienet ta' madwar 2.5%. Kollu f'Malta din iż-żieda kienet ta' ftit inqas minn 5% konferma ċara li l-gvern baqa' ma għamel xejn biex jiġilet il-pjaga tal-inflazzjoni u żieda qawwija fil-prezzijiet ta' prodotti bażiċi. Iċ-ċifri uffiċjali juru li l-prezz tal-ikel f'Malta huwa l-ħames l-ogħla fl-Unjoni Ewropea wara l-Lussemburgu, Danimarka, Irlanda u Franza, fejn ċertament il-pagi huma ferm iżjed minn dawk imħallsin f'pajjiżna. Dan kif il-paga medja fil-Lussemburgu u d-Danimarka hija ta' aktar minn 6,300 euro fix-xahar, filwaqt li fl-Irlanda hija ta' madwar 3,600 euro fix-xahar. Salarji li jisbqu sew il-paga medja Maltija madankollu l-prezzijiet tal-ikel sfortunatament xorta waħda huma relattivament simili. Fl-aħħar ġimgħat l-istess Eurostat kien wera li r-rata tal-oli tal-ħajja f'Malta tisboq sew il-medja Ewropea bl-aħħar stħarriġ tal-Malta Today jikkonferma illi l-oli tal-ħajja u l-pis tal-prezzijiet huma l-akbar inkwiet illi qed jaffaċċjaw bħalissa il-familji Maltin u Għawċin.